L-eks sindku tal-imsida u avukati li fis-snin preċedenti kienet mill-aktar fdati mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Alex Xeberras, issa huwa il-President il-ġdid tal-Partit Laburista. Kontra kull aspettattiva wara li kemm il-Prim Ministru Roberta Bela kif ukoll id-deputati mexxejja ġodda Alex Saliba u Ian Borċ taw palata lil Norma Saliba, Xeberras ġie elett bħala suċċessur ta' Ramon Attard. B'differenza ta' 14 vot biss, Alex Xeberras ġie elett f'din il-kariga b'żewġ astensjonijiet u 5 voti invalidi. Numri u ċifri li b'mod mill-aktar ċar juru li f'waħda mill-ftit elezzjonijiet interni tal-Labor li kandidat ma tellaqx waħdu, il-Partit Laburista wera kemm huwa totalment maqsum. Fis-snin passati Alex Xeberras kien allegatament wieħed mill-konsulenti legali fl-uffiċċju tal-Prim Ministru ta' Joseph Muscat, fost oħrajn fi żmien meta kien hemm ukoll issa mexxej tal-Labor u Prim Ministru Roberta Bela. Wara perjodu ta' żmien kien ġie rrapportat li Xeberras kien qatta l-karti ma' Muscat u minflok intefa' mat-tim tal-issa backbencher Laburista Chris Fearn waqt li dan kien jokkupa l-kariga ta' Ministru għas-Saħħa. Dan ifisser li Alex Xeberras allegatament kien wieħed mill-konsulenti legali tal-Ministeru tas-Saħħa fl-qagħat illi kien ikun hemm ma' Stewart Healthcare, tant li jiswed fuq l-abjad huwa jinsab imniżżel f'waħda mill-laqgħati li kienu saru lura fl-2019 bejn Stewart u l-Gvern. Sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista spjegaw il fil-waqt li kollox qiegħed jindika li Xeberras m'għadux viċin il-klikka ta' Muscat huwa qrib ħafna ta' klikka oħra illi inevitabilment spiċċat imnafra fl-aħħar ġimgħat dik ta' Chris Fearn li issa spiċċa kollox imwarrab. Intant, wara l-eżitu ta' din l-elezzjoni, għad iridu naraw x'se jkun il-pass li jmiss minnaħa ta' Norma Saliba illi ikkontestata l-kariga fit-tmexxija partiġġana waqt illi qed tokkupa kariga ta' uffiċjal pubbliku paga ta' 72,000 euro.